Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Gvern se jkompli jimplementa l-miżura tal-Carers Grant u l-pass li jmiss se jkun biex ġenituri li jeħdu ħsieb uliedhom b'diżabilità severa ma jispiċċawx f'sitwazzjoni li jipperikolaw il-pensjoni tagħhom. Huwa qal li l-Gvern se jara li dawn il-ġenituri jkunu koperti mill-bolol akkreditati biex iserħu rashom li ma jitilfux il-pensjoni. Waqt it-tieni qari tal-abbozz tal-liġi li jimplementa l-miżuri tal-estimi tal-budget, Dr. Abela qal li mill-manifest elettorali Malta flimkien li bih Gvern Laburista tela għal leġislatura oħra 3 snin ilu huwa diġà wettaq 66% tal-proposti tiegħu. U għamel paragun ma dak li għaddej f'pajjiżi madwar Malta li adottaw politika ta' austerità, b'kuntrast mal-Gvern Malti li huwa qal mar fid-direzzjoni opposta u investa fil-poplu tiegħu. Il-Prim Ministru qal li minflok żied it-taxxi l-Gvern naqqashom, minflok rażżan il-benefiċċji l-Gvern żiedhom. Il-Prim Ministru Abela qal li pajjiżi bħal Franza, Renju Unit u l-Ġermanja nofs dak li kienu jonfqu se jċaqalquh fuq id-difiża u s-sigurtà, fuq drones militari u armamenti. U qal li l-Gvern jagħmel id-deċiżjonijiet tiegħu fuq dak li jixtieq il-poplu, żied li huwa daħal fil-politika u qed imexxi l-Gvern biex itejjeb il-progress tal-familji u l-ħaddiema u mhux irrażnilhom il-kwalità tal-ħajja. Huwa qal li r-riżultati li qed jikseb il-Gvern minkejja sfidi mhux żgħar huma xhieda ta' tħaddim ta' politika ekonomika progressiva tul dawn it-12-il sena ta' Gvern Laburista. Dr. Abela qal li l-Gvern irid jibqa' attent għar-rieda u x-xewqa tal-poplu u llum il-ġurnata Malta waslet f'punt fejn għandha ekonomija li tisboq kull tbassir għax għandha Gvern li jisma' u jifhem sew l-aspirazzjonijiet tal-Maltin u l-Awċin. Huwa qal li issa li l-ekonomija telqed tiġri brata aktar minn dawk il-pajjiżi ta' madwarna, il-Gvern jista' jiffoka fuq ix-xewqa ta' kulħadd biex il-poplu jkollu kwalità ta' ħajja aħjar. Il-Prim Ministru qal li feluq it-tielet sena ta' din il-leġislatura, il-Gvern se jkompli jżomm kelmtu biex l-1000 proposta fil-manifest imressaq u approvat mill-elettorat Malti jkomplu jiġu implementati. Dr. Abela qal li l-politika tal-Gvern tħares il-in mill-miżuri konvenzjonali u jrid li l-ġid nazzjonali ras għal ras u tħul tal-familji ikomplu jkunu fost l-aqwa.